Ġie ffirmat ftehim ta' devoluzzjoni bejn l-Awtorità tal-Artijiet u l-Kunsill Lokali ta' Ħażebbuġ. Dan se jwassal biex binja tal-Gvern fejn bħalissa hemm inkorporati l-uffiċini tal-Kunsill Lokali kif ukoll 3 imħażem bis-swit se jgħaddu formalment f'idej il-Kunsill Lokali ta' din il-lokalità. Dan il-ftehim ġie ffirmat fil-preżenza tal-Ministru għall-Artijiet Stefan Zrinzo Azzopardi u Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zara Faċifelli. Is-Sindku ta' Ħażebbuġ Mark Camilleri sostna li permezz ta' dan il-ftehim il-Kunsill Lokali se jkun jista' jiżviluppa ċentru ċiviku li inkludi fih servizzi ta' berġa, tas-saħħa, pulizija tal-komunità u day center. Illum huwa jum storiku għalina ġewwa Ħażebbuġ peress li wara 30 sena ta' Kunsilli Lokali firmajna dan il-ftehim sabiex dawn il-premises tal-Kunsill jgħaddu f'idejn il-Kunsill Lokali. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi spjega li dan il-ftehim u fost sensiela ta' ftehimiet li saru din is-sena ma' diversi kunsill lokali sostna li l-Kunsill Lokali ta' Ħażebbuġ se jibbenefika minn skema ġdida ta' capping fuq il-kirja annwali tal-art ta' 500 euro fis-sena. Is-Segretarju Parlamentari Zara Faċifelli sostniet kif ftehim bħal dan qed jirrikonoxxi aktar l-irwol tal-Kunsilli Lokali fih dan il-komunitajiet tagħna.